Id-disinnu l-binja tal-isptar Serent Nimamo, iċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid jew 3 skejjel tal-primarja, jew 13 il-magna tal-MRI. Dawn huma wħud minn 10 proġetti li setgħu saru kieku ma natawx il-miljuni ta' euro lill-kumpanija ta' Gladiator, stimi li saru minn The Malta Independent on Sunday. Dan apparti il-fat li l-ammont ta' 46.7 miljun euro li nataw lill-kumpanija Paramount Studios jaqbessew l-ammont ta' finanzi lill-Ministru tal-Ġustizzja, il-Ministru tal-Akkomodazzjoni Soċjali u l-Ministru tal-Ippjanar kienu nataw fil-budget ta' din is-sena. U fil-waqt li dawn il-ministri kollha ħadu finanzi ferm iktar minn li pjanat lilhom, sa dan it-tant l-inkjesta pubblika ta' Gian Paul Sofija uriet li l-awtorità li tirregola l-industrija tal-kostruzzjoni u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol kienu talbu għal aktar fondi, però dawn ma kinux ingħataw. Ta' min jiġbed l-attenzjoni li dan il-film ġiswa lil pajjiżna iktar mid-diżinnu l-binja tal-isptar Serent Nimamo Oncology Center li kien beda fl-2010 u spiċċa fl-2016, hekk kif dan kollu kien sewa 32.9 miljun euro. Dan fil-waqt li l-bini taċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid flimkien mal-magni kollha neċessarji sewa 40 miljun euro. F'kelma oħra, film wieħed maħdum f'pajjiżna ġiswa kważi 14 miljun euro iktar mill-isptar tal-onkoloġija u 7 miljun euro aktar minn ċentru tas-saħħa. Miljuni ta' euro li marru għal Gladiator meta l-aktar magna reċenti tal-MRI tmur lura għal Novembru tal-2020. Magna li llum il-ġurnata ġiet kważi outdated, hekk kif it-teknoloġija qed tavvanza b'rata maġla. U dan meta l-gvern ta' Roberta Bela seta' xtara ma' 13 il-magna ġdida tal-MRI mit-taxxi tal-poplu Malti u Awċi. Proġett ieħor li sewa inqas minn 46.7 miljun euro huwa l-proġett Shore to Ship li minnu ibbenefikaw ħafna nies li joqogħdu viċin ta' fejn jifqu l-vapuri kbar tal-cruise liners fejn dawn ikunu jistgħu jitfu l-magni tagħhom li jaħdmu bil-heavy fuel oil u minflok iħadmu l-magni tal-vapuri max-xatt. U l-gvern minflok seta' nafaq dan l-ammont fuq żewġ proġetti infrastrutturali, hekk kif il-proġett ta' CenturyLink u tal-Imsida Creek flimkien ma jaqbżux l-ammont ta' 28 miljun euro. Proġett ieħor li seta' sar b'dawn il-flus huwa l-proġett ta' tisbieħ ambjentali li kellu jsir fi triq reġjonali għal 35 miljun euro. Weda li ilha ssir mill-2018 iżda 5 snin wara għadna ma rajna l-ebda tisbieħ ambjentali f'din iż-żona. Fil-fatt il-Gvern Laburista sab il-miljuni ta' euro għal mijiet ta' atturi u professjonisti barranin iżda nesa kompletament lil poplu Malti u Awċi li eleġieħ fl-aħħar elezzjoni bil-pajjiż jitħalla f'telqa kbira bla ebda soluzzjoni minn Roberta Bela u sħabu.